Il-bniedem msejjaħ biex ikun ħieles li sbaħ rigal li tagħtih il-ħajja. U għalkemm mhux dejjem wartu żgħar jiġu mumenti marbutin b'ħafna ktajjen li ġeluna nħossuna falluti, ittraduti u mkissrin. Għalhekk hemm bżonn li bħala bnedmin nieqfu mill-aġla tal-ħajja biex naraw għaliex. Dan ir-Randan il-Moviment Era Ġdida għal sena oħra se jkun qed jorganizza l-eżerċizzji b'differenza bitħejjija l-ġimgħa mqazza. 60 profondi ta' riflessjoni u tħejjija għall-akbar festa tal-Knisja Kattolika, l-Għid il-Kbir. Fi żmien importanti għalina l-insara biex nippreparaw ruħna l-Għid il-Kbir, Fader Colin Apap, id-direttur spiritwali mill-Moviment Era Ġdida, qasammanna l-ħsieb li bħala bnedmin irridu ngħaddu mill-ġimgħa l-kbira biex niskopru l-festa tal-Għid, il-qawmin mill-mewt. Il-kol kemm aħna ngħaddu mill-kriżijiet tagħna, niftakar kont qiegħed qed nowm hawnhekk b'Rżebuża u nara statwa għaddejja fuq il-baħar u qaluli li kienet San Pietru fil-Ktajjen. U aħna wkoll marbutin b'diversi ktajjen, minnu marbut bil-katina fi żwieġ tiegħu, minn il-katina li hemm ċerti rabtiet li qed ma jistax jaqtagħhom. Allura il-Randan huwa żmien fejn għex l-ispiritualità tiegħi. Li tfisser li nieqaf, nirrifletti u nara Alla x'irid minni u fejn insab fil-ħajja tiegħi. Fejn eżamina relationships. U waħda mill-modi kif nagħtu ċans biex nifqu nirriflettu dwar is-suċċess jew fiask li qed ngħaddu dan ir-Randan huwa billi nattendu eżerċizzji b'differenza. L-eżerċizzji b'differenza din is-sena se jsiru bejn it-tnejn 11 sas-Sibt 16 ta' Marzu, mis-6:30 filgħaxija l quddiem fi Project Hall il-Furjana fuq il-lemin tal-Kwartieri Ġenerali tal-Pulizija.